Minkejja li fil-jum tas-Sibt ix-xemx ftit li xejn tfaċċat, 50 panella fotovoltaika installati fuq bejt f'Tasliema kienu qed jipproduċu 4 kW ta' elettriku sal-11:30 ta' filgħodu. Dan huwa l-bejt tas-soċjetà fil-Armonika Sliema li investew fi proġett ta' enerġija alternattiva. Il-50 panella fotovoltaika b'investiment ta' ftit iżjed minn 97,000 euro, parzjalment iffinanzjat mill-Fond Ewropew għall-Iżvilupp Reġjonali, jipproduċu sa massimu ta' 16 kW. L-Inġinier Mario Kakija iddeskriva l-proġett bħala wieħed partikolari minħabba żewġ fatturi. Waħda biex inti s-saqaf, peress li huma magħmul minn sistema ta' space frame ma jkunx illowdjat. U t-tieni peress li nafu li se jsir żvilupp f'idejh, trid taqta' l-pannelli kemm jista' jkun il fuq biex ma jiġux effettwati mill-iżvilupp ta' posta ħdejh, allura d-del ħajkun minimu. Barra minn hekk huwa fisser kif iż-żona ma tippermettix li tkabbar in-numru ta' panelli fotovoltaiċi. Għaldaqstant, bl-iskop li l-każin tal-banda jieħu l-massimu possibbli, intużaw panelli bl-aħħar teknoloġija. Li għandha differenti din it-teknoloġija hi li l-istrixxi li wieħed is-soltu jara fuq il-wiċċ tal-panelli dawn jinsabu fuq wara u għalhekk il-panelli qed jassorbu l-massimu possibbli mix-xemx. L-Inġinier Kakija wara tħassib ma' One Use minħabba l-fatt li 1% biss ta' Malta qed tuża panelli fotovoltaiċi. Fid-diskors tiegħu, is-Segretarju Parlamentari Ian Borg qal li l-għaqdiet għandhom iħarsu lejn interventi orizzontali u mhux diretti sabiex jibbenefikaw minn fondi Ewropej. Huwa qal dan hekk kif l-Unjoni Ewropea se tkun qed tħares lejn interventi li jħallu ambjent nadif meta tkun ikkunsidrata l-eliġibilità għall finanzjament.